Il-ħsieb huwa li fl-aħħar tas-sajf din il-flyover tinfetaħ biex berba karreġjati twassal il-karozzi li jkunu ġejjin min-naħa ta' Aldomoro lejn Ħalluqa. Eventwalment kif jitlesta l-proġett tal-junction tal-Marsa, din l-istess flyover se twassal in-nies minn Ħalluqa għal triq Aldomoro fil-Marsa. Propju lejlet festa pubblika żorna l-ħaddiema li qed jaħdmu fuq il-junction tal-Marsa. Għalihom ftit hemm ħin tal-mistrieħ. Kif bil-ħdud b'kollox għaddejjin b'ħidma biex ilestu dak li huwa wieħed mill-akbar proġetti infrastrutturali li qatt saru f'pajjiżna. Kien Rej Fil-Abdilla, perit fuq il-proġett, li spjega li l-għanu li l-ewwel pont tal-proġett jitlesta fi ftit ġimgħat biex jibda jintuża minnu fih. Finalment il-pont se jkun qed jintuża biex minn Garibaldi minn Ħalluqa tkun tista' tingħaqad lejn Aldomoro. Temporanjament se jkun qed jintuża bil-maqlub, jiġifieri għall-aħħar tas-sajf biħsibna li naslu nlestu dan il-pont u nkunu qed nużawh biex minn Aldomoro titla' lejn Garibaldi. Apparti x-xogħol fuq il-pont, il-perita Abdilla spjega wkoll li l-ħaddiema ta' infrastruttura Malta se jibdew xogħol ieħor li forsi jidher anqas imma li huwa daqstant ieħor importanti. Ħankunu qed niffukaw iktar fuq xogħlijiet ta' servizzi. Prattikament huma xogħlijiet li ma tantx jidhru minn barra. Eżempju ħankunu qed naħdmu fuq twin culverts, żewġ mini taħt l-art li ħidu l-132 kV. Prattikament daħ jkompli mal-proġett anke ta' Santa Luċija. Xogħlijiet oħra ħanaraw ħajbda jiġu skavati daw l-erba' lanes li qegħdin fuqhom biex titbaxxa triq tkun tista' ssir ukoll imbagħad ir-rotta li hija parallel ma' din li qed titlesta bħalissa li ħadd tkun qed taħdem kontra biex finalment ħadd tkun qed taħdem biex mill-Marsa titla' lejn Garibaldi. Minħabba dawn ix-xogħlijiet fil-jiem li ġejjin, sewwieqa li jiffrekwentaw l-inħawi se jesperjenzaw bidla fid-direzzjoni. Fil-jiem li ġejjin ħajkun hemm bidla żgħira, prattikament minn ġej min-naħa ta' Sir Paul Boffa u min-naħa ta' Santa Luċija ħajkun qed jingħaqad bl-istess mod, però ħajgħaddi minn biċċa minn lejn differenti, ħajgħaddi minn din it-triq ukoll biex inkunu nistgħu nestendu anke trafi tal-ħadid fuq l-erba' korsiji l-oħra. Il-kobor tal-proġett jirrikjedi ħidma ma taqta' xejn, tant li jekk hawn min qed jaħseb li fil-jiem li ġejjin ix-xogħol se jbatti xi ftit qed jaralu. Il-Kuntrattur Infrastructure Malta beħsibhom jibqgħu għaddejjin bix-xogħlijiet kollha normali u tul din il-ġimgħa fil-fatt baqgħu jaħdmu wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.